Erġajna, reġa' mar id-dawl. Kummenti bħal dawn reġgħu iddominaw il-midja soċjali kif fl-aħħar sigħat kien hemm numru ta' lokalitajiet madwar Malta u Għawdex li għal darb'oħra spiċċaw bla provvista tal-elettriku. Kien hemm min saqsa jekux qed ngħixu fl-2021 filwaqt li persuna qalet li ninsabu fi żmien il-limbu. Oħrajn irrimarkaw kif issa jaf xorta jiġi l-kont oli u oħrajn għamlu referenza għal fatt li l-Ministru Mirjam Dalli qalet li mhux vera qiegħed jinqata' d-dawl. Skorretta tgħid li l-familja tikollhom ta' kuljum tuħ fl-elettriku. Dan il-gvern naqqas il-tuħ tal-elettriku. Per raġuni l-frustrazzjoni tan-nies hija waħda kbira tant li kien hemm min kiteb li jekk mhux se toqtolhom il-COVID-19 se toqtolhom isħana għax m'għandhomx provvista tal-elettriku. Persuna partikolari hemm referenza b'mod sarkastiku fuq kif Malta hija l-aqwa fid-dinja mhux biss fil-korruzzjoni. Imbagħad jiġi Ministru tal-Gvern u jgħajjar lil min jivvutalu ġaħan. Intant kien hemm każ partikolari fejn mara qalet li ilha tistenna minn Jannar biex issir tiswija mill-Enemulza bi ħsara kbira fl-appliances tad-dar tagħha. Hija saqsiet għaliex il-kontijiet jiġu mill-ewwel iżda l-għajnuna id-dum xhur biex tasal. Fl-istess post kien hemm kumment ieħor li qal li mhux aċċettabbli li kuljum qed jinqata' dawl u persuna oħra qalet li miskin dak li jkollu l-affarijiet fil-friġġ għax ikollu jarmi kollox bl-ispejjeż kull ma jmur ikomplu jiżdiedu.